il-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu huwa ċertament waħda mill-veritajiet kbar li Alla oġbu li waslinna u qiegħed qudiemna bħala t-tama tagħna. Mill-antik il-Knisja għalmet illi bħalma Ġesu ġie u bata taħt Ponzju Pilatu salbuh mietu difnuh huwa mat-tielet jum qam minn bejn l-imwiet. Waħda mill-artikli indispensabbli tal-fidi tagħna. Ma nistax nimmaġina Kristjaneżmu mingħajr l-irxox ta' Kristu. Ċertament nista' nifhem li Ġesu flok għamel dak il-miraklu iżjed jew inqas. Infatti fl-Evanġelji għandna kotra ta' mirakli rrekordjati, però hemm ħafna oħrajn li mhumiex irrekordjati u Ġwanna qal li kieku kellna nikbu kollox qas id-dinja kollha ma tisa' il-kotba li nkitbu. Però ċertament il-miraklu suprem li Ġesu wara passjoni tiegħu irxoxta huwa dan huwa il-miraklu li il-fidi tagħna kollha tirrivolvi dwaru. Fatti Pawlu meta tkellem fuq hekk u fakkar lil Ħutu fi żmienu qalilhom jiena fakkarkom fl-Evanġelju li xandartilkom u li intom ilqajtu u li żommu sħiħ miegħu. U jagħti sommarju jagħti fil-qosor x'inhuwa dan l-Evanġelju din il-bxara tajba li bija intom salvati jekk iżommu f'moħħkom dak li xandartilkom għax inkella tkunu ammintu għal xejn. U iva ċertu affarijiet tajjeb li nirrepetuhom kif jagħmel l-Apostolu Pawlu hawnhekk, jgħidher li jiena l-ewwel net, ġifieri bħala tal-ewwel importanza tajtkom dak li jiena wkoll irċivejt. Kif Kristu miet għal dnubietna skont l-Iskrittura kien mitfun u reġa' mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura u li der l-kefa imbagħad l-12 u lil ħafna xhud oħra. Pawlu qed isemmi żewġ avvenimenti storiċi indisputabbli illi ġraw fi żmienu stess l-ewwel nett illi Ġesu miet, realment miet u l-prova ta' dan hija li kien mitfun. U realment ukoll irxoxta u l-prova ta' dan kien illi hemm ħafna xhud li ltaqgħu miegħu rawh messewh wara illi qam minn bell imwiet. L-importanza fondamentali, meta ngħidu fondamentali ġifieri d-dinja pedament tat-tama kollha tagħna. Mingħajrha ma ngħaddux. L-importanza fondamentali tal-irxox ta' Kristu tidher fil-beraħ u li se nagħmel dalgħodu huwa li sentikom diversi raġunijiet il-għala aħna jeħtieġ li nżommu sħiħ ma' dan il-fatt, ma' dan l-avveniment illi qal kemm huwa lilin mill-intellett tagħna għaliex ma nistgħux nimmaġinaw illi persuna mejta terġa' tieħu l-ħajja u ħajja ta' kwalità ogħla, ta' kwalità radikalment differenti għax Ġesu nnifsu ħajja minn nies mill-mewt. Mhux vera. Lażru, it-tifel tal-armla ta' Nain, però li għamel bażikament kien illi taw lilhom l-omor tagħhom wara li kien maqtuħ. Tawwal l-omor tagħhom għal ftit snin. Kellhom ħajja fiżika u reġgħithom l-istess ħajja fiżika. Ġesu realment, fiżikament, litteralment qam minn bell imwiet, però bħajja immortali. Bħajja li sservi għall-eternità. Għalhekk l-Apostolu Pawlu jgħid li Kristu li miet mid-darba dnub imma li jgħix għal Alla. U l-mewt ma ssaltanx aktar fuq. U allura naraw kemm tabilħa l-irxox ta' Kristu jagħti prova ta' diversi affarijiet. Ġesu nnifsu ħabbar illi matul il-ministeru tiegħu. Ħabbar kemm il-darba li kellu jitla' Ġerusalemm hemmhekk ikun tradut biċħud mill-assassini kbar, isawtuh, jimmaltrattawh u finalment ukoll isalbuh. Imma wara 3 ijiem, kull darba jgħid, wara 3 ijiem jerġa' iqum. Bniedem jgħid kellu jerġa' iqum. Fiġwanni 10 vers 17 jgħid ukoll għalhekk iħobbni missieri għax nagħti ħajti biex nerġa' nieħodha. Araw l-uniċità ta' dan diskors. Liema bniedem, liema sempliċi mortali kapaċi jgħid tad diskors u
u jagħmlu tajjeb. Jiġifieri mhux sempliċement ftaħar li kapaċi jagħmel hekk, imma attwalment hekk ġara. Jiena nagħti ħajti, Ġesu qed jgħid volontarjament minn rajh jagħti ħajtu għan-nax tiegħu biex jerġa' neħodha. Ħadd ma joħodili iżda jien nagħtiha minn innifsi. Għandi l-awtorità illi nagħtiha u għandi l-awtorità jew għandi s-seta illi nerġa' neħodha. Ġesu qed jgħid xi ħaġa fenomenali hawnhekk, xi ħaġa lilin mill-abbiltà ta' sempliċi bniedem. Li qed jgħid li hu avolja jkun mejjed midfun f'qabar u nnifsu jerġa' jieħu ħajtu. U forsi hawnhekk ngħidu dan Ġesu li qal d-diskors ċertament qiegħed juri l-uniċità tiegħu. U din l-uniċità Pawlu mbagħad ifissirha fil-bidu tal-ittra tiegħu lir-Rumani fejn jgħid li Ġesu kien dikjarat binalla bis-seta. Ġesu matul ministeru tiegħu ma ħebiex, anzi għamilha ċara illi hu divin. Illi hu Alla li ben illi sar bniedem assuma laħam bħal tagħna u ġie u għammar fostna il-bnedmin. Il-kwistjoni tal-lut kienet min hu Ġesu. Ġesu qed jikklejmja illi huwa Alla. U mhux darba jew tnejn li ppruvaw ħaġruh. Pruvaw jeħelsu minnu minħabba li inti qed tida jgħidulu. U Ġesu jgħidilhom qabel ma kien Abraham jien hu kull darba jafferma d-divinità tiegħu. Dik il-claim straordinarja illi f'din id-dinja tagħna kien hawn persuna illi klejmja li hu Alla. Kif nafu fiċ-ċert il-claim tiegħu ma kienx gidba jew ma kienx ingann, jew ma kienx sempliċement ftaħira firħa, dak li qala għamel tajjeb għalija billi qam minn belli mwiet għax bħalma huwa Alla waħdu illi mix-xejn kapaċi joħloq univers bil-kwiekeb u x-xemx u l-qamar u d-dinja tagħna, mix-xejn bil-qawwa tal-kelma tiegħu, hekk ukoll huwa Alla waħdu illi mill-mewt kapaċi joħroġ il-ħajja. U Ġesu tagħna prova ta' dan meta qal ħadd ma joħodili, jien nagħtiha minni għandi l-awtorità nagħtiha u għandi l-awtorità wkoll li nerġa' noħodha. Ġesu urina l-identità vera tiegħu. Ċertament Pietru u sħabu għarfu l-identità Ġesu. Fatti meta Ġesu qal ma intom min taħsbu li jien. U Pietru imnebbaħ bil-missier u x'vera. Illuminat minn Alla nnifsu, għallu int il-Messija bin Alla il-ħaj. Bin Alla l-ħaj. Pietru stqar id-divinità ta' Sidna Ġesu Kristu. U għalhekk aħna ngħidu jiena nemmen f'Alla. Tajjeb, Alla ħadem b'dan il-mod f'din id-dinja tagħna affarijiet straordinarji, però nemmnu li Alla huwa Alla ħaj, Alla li kapaċi jintervini, kapaċi jinvolvi ruħu, u infatti huwa involut intimament fil-ħajja tagħna għas-salvazzjoni tagħna. U infatti it-tieni raġuni l-għala Ġesu għamel belli mwiet, bil-qawmin tiegħu Ġesu jiggarantixxi, jurina, jaffermalna illi l-fidwa illi hu kiseb bit-tixrid tad-dem tiegħu, bis-sakrifiċċju tiegħu fuq il-Golgota, dik il-fidwa hija fidwa effettiva. Hija fidwa li attwalment bija aħna mixtrijin għal Alla. Naqraw l-Apokalissi naraw kemm l-24 xieħ u l-anġli jagħtu qima lil Ġesu li qed fuq it-tron tajjeb il-ħaruf illi bih huma mixtrijin nies minn kull tribu, poplu u ġens, inklużi aħna. Allura bil-qawmien mill-mewt ta' Kristu aħna nistgħu naffermaw, nistgħu naċċertaw ruħna illi il-fidwa tagħna hija reali.
jekk Kristu ma qamx mill-imwiet, il-fidi tagħkom hija firħa u intom għadkom fid-dnubietkom, jgħid l-Apostol Pawlu. Kieku ma qamx, mara nafu li attwalment qam. U hija waħda mill-fatti l-aktar dokumentati fid-dinja antika, ġifieri qegħdin ngħidu x'ġara issa armajn 2000 sen ilu. Huwa fatt dokumentat minn diversi nies. Kieku Kristu ma qamx għadkom fid-dnubietkom, però jiena ngħid ma la darba Kristu qam ma għadniex fid-dnubietna. Id-dnubiet tagħna huwa kkanċellati huma maħfura. Il-fidwa ta' Kristu hija waħda reali. Aktar minn hekk, Ġesu illi ripetutament qal x'kellu jiġrilu, bil-fatt li jkun mislub u mbagħad jerġa' garantixxa bil-qawmin tiegħu illi dak li ħareġ minn fommu kien il-pura verità. Mhux hekk biss però. Li mhux hu biss huwa awtentiku, li mhux hu biss huwa bniedem ta' integrità u l-għalilna l-kliem tal-ħajja, imma wkoll bil-qawmien mill-mewt tiegħu. Ġesu jiggarantilna illi t-testament il-qadim, u ċo il-Bibja li kellhom dakinhar, kienet waħda awtentika. Għaliex il-qawmien mill-mewt ta' Kristu huwa profetizzat minn Mosè, mill-profeti u mis-salmi. Meta Ġesu qam minn bell-imwiet u ltaqa' ma' Kleofa u sieħbu, dik kienet propjament il-biċċa xogħol li kellu jurihom. Illi dak kollu li kien imħabbar minn qabel issa twettaq. Tantu hekk illi qalilhom kemm intom boloħ biex ma temnux dak illi ħabbru l-profeti minn qabel. Ma kellux Kristu jbagħti, imbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. Allura il-pjan tas-salvazzjoni tagħna kollu jinġabar, jirrivolvi madwar il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Għal il-kieku Kristu ma qamx, x'se nagħmlu b'din il-profezija f'Salm 16 pereżempju, u vers 10 fejn jgħid illi int ma tħallix li ruħi fis-saltna tal-imwiet u lanqas tħalli l-qaddis tiegħek jara l-ħofra. Għandna profezija hawnhekk illi Ġesu mod il-mewt kellu jerġa' ikun irxoxtat. Iżajja tkellem ukoll bl-istess effett. Iżajja 53 jgħid li l-mulej oġbu jisħqu lil Ġesu ġifieri u jmardu wara li jagħti ħajtu bħala sakrifiċċju għad-dnub jara n-nisel tiegħu u jtawwa lill-jiem tiegħu. Wara li jmut qed jgħid ħajtawwa lill-jiem tiegħu. Għal darb'oħra hija profezija tal-irxoxt tiegħu. Dak li joġob lill-mulej ikollu r-risq fidu. Għalhekk il-Knisja mill-bidunet minn Pentekoste quddiem għarfet illi l-qawmien ta' Kristu huwa integrali. L-Apostli kull fejn marru kellhom dan il-messaġġ. Illi dak li suppost ġara fl-eternità ġara realment fostna l-irxox ta' Kristu. Kristu għamil bell-imwiet ukoll biex jatina lotja tal-Ispiritu Santu, biex jaqlalna lotja tal-Ispiritu Santu. Mingħajr l-Ispiritu Santu m'għandniex ħajja. L-Ispiritu Santu huwa dak li jagħti l-ħajja. Ġesu meta għamil bell-imwiet u ltaqa' mad-dixxipli u qalilhom sliem għalikom, qed jassigurhom li issa huma hemm raġuni għala għandna ngawdu sliem Alla. Is-sliem għalikom bħalma bagħat il-missier hekk nibgħatliekom mbagħad nefaħ fuqhom u qalilhom irċievu l-Ispiritu Santu. Ġesu minn dakinhar avolja l-Ispiritu Santu kien għadu ma niżilx Pentekoste, Ġesu tom il-garanzija li kellhom jirċievu lotja tal-ħajja, l-Ispiritu Santu imwiet. Ġesu bil-mewt tiegħu ħabbibna Malla. Bil-irxox tiegħu isalvana. Fis-sens illi Ġesu fid-djufija tiegħu imsawwat, ikkalpestat, besqulu, għamlulu minn kollox. Tajjeb, u bid-djufija tiegħu
meta kien l-aktar dgħajef irrikonċiljana mal-Alla. Mela allura bl-irxox tiegħu. Issa li hemm din l-esibizzjoni tal-qawwa divina tiegħu. X'kapaċi jagħmel Kristu Pawli jgħid kapaċi isalvana. Għax jekk meta konna dewwa, konna rikonċiljati mal-Alla bil-mewt ta' ibnu aktar u aktar. Issa li aħna rikonċiljati se nkunu salvati bil-ħajja tiegħu. Salvati hija l-kelma ġenerali li tkopri kollox. Salvati mill-kundanna ta' dnub, salvati mill-ħtija ta' dnub, salvati mill-prattika ta' dnub, salvati mill-preżenza ta' dnub. Salvazzjoni holistika li Ġesu għalanna bil-irxoxt tiegħu. Pawlu jgħid li bħalma l-ewwel bniedem Adam sar ħajja meta Alla nefaħ n-nifs fil-Adam u sar bniedem ħaj, hekk ukoll l-aħħar Adam li huwa Kristu, l-aħħar Adam, ir-ras ġdida ta' razza ġdida ta' nies, l-aħħar Adam sar spiritu li jagħti il-ħajja. Kif jagħtiha l-ħajja? Bil-irxox tiegħu Kristu għala id-dritt għala li jett mingħand il-Missier illi jagħti l-Ispiritu Santu lin-niesu. Ġesu wara li irxoxta u allura hawnhekk naraw il-bidu tal-eżaltazzjoni tiegħu. Alla ollieħ vera u ta' isem li hu fuq kull isem. Biex għall-isem ta' Ġesu tiltewa kull il-koppa ta' ħweġ fis-sema, fl-art, taħt l-art u kull sin jistqar l-identità vera ta' Ġesu. Li Ġesu huwa kurjos, huwa mulej, huwa s-sit tal-ħajja, huwa s-sit tal-ħajjin u tal-mejtin. Ġesu mindu kien beda jiġi eżaltat bil-qawmin tiegħu nafu x'ġara 40 jum wara tela lura fis-smewwiet fejn qiegħed fuq in-naħa tal-lemin fuq lit il-leminija tal-Missier. Xi tfisser din? Tfisser Ġesu ingħata l-ogħla pożizzjoni immaġinabbli fl-univers kollu. Ma hemmx pożizzjoni ogħla milli tkun fuq il-leminija tal-Missier. Ħaġa waħda miegħu. Ġesu bil-qawmin tiegħu allura għamel possibbli il-Ministeru ta' interċessjoni. U stess jgħidilna li jaqblilkom li jiena mmur. Jaqblilkom li jiena mmur. Għax jekk immur nibatilkom l-Ispirtu tiegħi. U Ġesu għalkemm qiegħed fuq il-leminija tal-Missier ma jfissirx li huwa mifrut minn magħna. Ma jfissirx li issa pali kieku ġie għamel 33 sena fostna u issa distak hemm xi firda bejnietna. Le, aħna laħam ta' laħmu u għadma ta' għadmu. Aħna il-ġisem tiegħu u r-ras hemm din l-għaqda din l-unjoni inseparabbli bejn ir-ras u l-ġisem. U Kristu allura qiegħed fuq l-leminija tal-Missier biex jidħol għalina, biex jirrappreżentana qudiem il-Missier. Jirrappreżentana fis-sens li hu il-prekursur. La darba daħal u fis-smewwiet ifisser li ultimament fl-aħħar mill-aħħar dawk li huma tiegħu ukoll se jkunu fil-preżenza ta' Alla il-Missier. Litra lil-Lut kapitlu 7 tippreżentana lil Ġesu fil-glorja kollha tiegħu fejn vers 23 jgħidilna illi dawk tassew saru qassisin bad kbir għax ma setgħux jibqgħu maħabba l-mewt. Kien hemm saċerdozju fit-Testament il-Qadim, mhux vera. Kien hemm ħafna irġiel li kienu iservu bħala qassisin fil-Tempju ta' Ġerusalemm. Imma dal-bniedem, qed jirreferi għal Ġesu hawnhekk, dal-bniedem għax jibqa' għal dejjem, appu kif jibqa' għal dejjem bl-irxox tiegħu. Bl-irxox tiegħu Ġesu issa ma jistax jerġa' jesperjenzja il-mewt kif difatti għamel. Għax jibqa' għal dejjem għandu saċerdozju li ma jista' jgħaddi għand ħadd. X'saċerdozju għandna bżonn? Saċerdozju ta' Kristu waħdu. Jekk nammettu li għandna bżonn xi tip ta' saċerdozju ieħor, inkunu qegħdin imbaxxu id-dinjità tiegħu. Inkunu qegħdin kważi ninsultawh. Għallax ngħidu li hu mhux biżżejjed, le. Hawnhekk qed jgħid li hu għandu saċerdozju li ma jista' jgħaddi għand ħadd għalhekk kapaċi isalva għal kollox. Kapaċi jisalva kompletament lil dawk li bih jiġu għand Alla billi hu dejjem ħaj
biex jidħol għalihom. Bl-irxox tiegħu Ġesu kiseb ħajja interminabbli, ħajja ta' kwalità li ddum għal dejjem ta' dejjem. Għax kien jaqblilna jkollna qassis kbir bħal dan. Jaqblilna jew le, żgur li jaqblilna. Fejn qabel kien hemm id-dellijiet ta' tempju, sakrifiċċji u festi, da kollu sa seħħ. Jaqblilna jkollna qassis kbir bħal dan bl-ħtija, bl-għajb, mifrut mill-midinbin, molli aktar fuq mismewiet li m'għandux bżonn ta' kuljum bħal dawk il-qassin il-kbar joffri sakrifiċċju l-ewwel għal nubietu mbagħad għal dawk tal-poplu għax dan għamlu darba. Meta offra lilu nnifsu. Dan għamlu darba. U għalhekk aħna ma nistgħux nifhmu kif il-Knisja Kattolika għada sal-lum tinsisti u tgħallem illi fil-Quddiesa ikun hemm il-perpetwazzjoni tas-sakrifiċċju ta' Kristu jew Kristu il-sakrifiċċju tiegħu jiġi mġedded jew perpetwat. Le. Jekk qegħdin ngħidu hekk allura qegħdin ngħidu li s-sakrifiċċju ta' Kristu ma kienx effettiv. Kien effettiv, Alla urina li kien effettiv billi qajmu mbellimwiet. Ingħata għal dnubietna u kien imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Dak il-lan li aħna nkunu dikjarati ġusti quddiem Alla. Dikjarati sewwa Alla li m'hemm xejn m'hemm ebda tfixkil issa. Illi minħabba fekk ma nistgħux ngħixu f'komunjoni mal-Alla, fil-biberja mal-Alla. Imma Kristu rxoxta biex Alla jurina illi aħna ġustifikati. Magħmulin sewwa mal-Alla. Bil-awmien mill-mewt tiegħu ukoll Kristu jassigurana lilna li aħna fidili tiegħu, lilna li poġġejna t-tama tagħna fih u fih biss jassigurana illi għad jatina wirt fil-futur, iva, imma il-Kristjan jgħix bit-tama. Il-Kristjan jaf li Alla se jagħtih barka illi qal issa mhuwiex igawdija. Barka skont il-weda tal-Alla. Ġesu bil-qawmin tiegħu jatina wirt fis-smewwiet miegħu. Pietru jgħid anzi jaqbad ifaħħar l-Alla fil-bidu tal-ittra tiegħu. U jgħid illi ħajkun imbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li bil-ħniena kbira tiegħu reġa' welidna. Ġifieri tagħna twelid ġdid għal tama ħajja bil-qawma ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet. Xi dritt għandek int u jien illi mmorru l-ġenna. Raġun waħda. Alla tagħna dan il-wirt bil-qawma ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet. Għal wirt li ma jitħassarx, ma jittebbax, ma jgħibx, merfuħ jew riservat fis-sema għalikom. Din hija l-tama tagħna, tama li hija msejsa mhux forsi jew naħseb jew nissupponi, imma msejsa fuq fatt storiku, fatt stabbilit, fatt li għal dawk li jemnu, għal dawk mogħtija il-grazzja minn Alla biex jemnu hija xi ħaġa aktar ċerta mill-fatt li dalgħodu telat ix-xemx. Il-wirt tagħna maqluh minn Kristu għalina mhuwiex fid-dubju. Aktar minn hekk, il-qawmien ta' Kristu jiggarantixxi wkoll illi dan il-povru ġisem tagħna dal-povru ġisem tagħna illi bil-limitazzjonijiet u d-ġufijiet u l-mart u x-xuħija li ħafna drabi kollu jgħaddi minna. Dal-povru ġisem għad jitqajjem mill-mewt. Kristu qam mill-imwiet bħala l-ewwel frott ta' dawk li raqdu. Jiġifieri bħala il-garanzija li l-darba u qam u aħna membri ta' ġismu, allura aħna wkoll eventwalment għad nkunu imqajma minn bell-imwiet. Xtama tremenda jagħtina l-Apostlu Pawlu
fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 4. Fejn il-Kristjani dakinhar kienu imħasba u anke inkwetati minħabba l-fatt li xi wħud minn fosthom Kristjani kienu diġà mietu u allura dan se jiġri minnhom meta Ġesu jirritorna kienu mħawdin. U l-Apostol Pawlu jgħidilhom dan aħna ngħidulkom bil-kelma tal-mulej li aħna l-ħajjin u li nibqgħu sal-miġi tal-mulej ma naqbżux lil dawk li jkunu raqdu. Għax il-mulej nnifsu jinżel bajta mis-sema mal-leħen tal-Arkanġlu ma' tromba talla u l-mejtin fi Kristu jqumu l-ewwel. Imbagħad aħna l-ħajjin u li nkunu bqajna ninħatfu flimkien magħhom fis-sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-ajru. U hekk nkunu dejjem mal-mulej. It-tama tagħna hija li aħna mhux biss ir-ruħ tagħna. Ir-ruħ ta' dawk illi raqdu iva hija fil-preżenza talla, konxja, hija mbierka, però is-salvazzjoni għadha mhijiex sħiħa. Alla ċertament se jsalvana kompletament. Bnedmin sħaħ. U hija żball li aħna inwarbu l-importanza tal-ġisem. Alla ħalqu il-ġisem tagħna. Il-ġisem tagħna hija l-idea tal-Alla li aħna ruħ illi tgħix tagħmar f'ġisem. U dan huwa l-ġisem tiegħi. U Kristu miet biex dal-ġisem tiegħi ma jibqax fl-umiljazzjoni tal-mewt. Iċ-ċittadinanza tagħna hija fis-smewwiet minn fejn nistennew Salvatur illi għad iqajjem dal-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna biex ikun jixbaħ il-ġisem glorjuż tiegħu. Alla se jtina ġisem skont il-modell ta' Kristu rxuxtat. Hija ħsieb trement illi Pawlu jgħidilna finalment hekk nkunu dejjem mal-mulej. Għalhekk farġu lil xulxin, m'għandniex għalfejn nalu, m'għandniex għalfejn niddispraw, iva ċertament. Xi darba oħra, il-Kristjan bħal nies oħra se jċedi għal-mewt. U se jittieħed iċ-ċimiterju. Però dik mhijiex it-tmiem tal-istorja. Il-Kristjan għandu tama lilin mill-qabar. Bil-qawmien ta' Kristu mhux biss nistgħu nħarsu l-quddiem. Fil-futur forsi jinbiegħed, jista' jkun futur qrib ma nafux. Imma il-qawmien ta' Kristu jaffettwana preżentament. Bħalissa stess. Aħna u nisimgħu. Bil-qawmien ta' Kristu il-qawwa tal-Alla hija preżenti għalina. X'qawwa hi? Il-qawwa bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu jiena msallab ma' Kristu madankollu jien ngħix ma mhux jien huwa Kristu li jgħix fiha. Il-ħajja li sta ngħix fil-ġisem ngħixha bil-fidi f'bin Alla li ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Pawlu għaraf illi għalkemm Kristu kien rixxuxtat u tela lura fis-smewwiet f'sens intimu, f'sens mistiku, f'sens reali però, Kristu qed jgħix fina. Il-Kristjan huwa Kristjan għax Kristu jgħix fih. U dina ċertament bil-preżenza ta' Kristu fina u magħna. Il-qawwa tal-Alla tintwera. Għalhekk m'għandniex għalfejn naħseb jiena nkunu qed inġibu skuża banali jekk ngħidu ma jien għandi dal-vizzju ma nistax naqtaw tista'. Jew jien għandi l-sin jiġri bija tista' tikkontrollah. Għaliex? Kristu qed jgħix fik. Alla qed jagħmlek konformi skont ix-xbija ta' Kristu. Efesin 1:18 jgħidilna, Pawlu attwalment qiegħed jgħid l-Efesin x'qed jitlob għalihom. Qed jgħidilhom qed nitlob l-Alla biex Alla jagħtikom illi għajnejkom ikunu mdawlin. U ġewwa biex tifhmu x'inhuwa biex tkunu tafu x'inhi t-tama tas-sejħa tiegħu. U liema għana, liema rikkezzi ta' glorja fih il-wirt tiegħu qalb il-qaddisin u kemm huwa tal-għaġeb, kemm huwa meraviljuż il-kobor tas-seta tiegħu għalina li nemmnu. Kemm hi kbira l-qawwa tal-Alla favur tagħna illi nemmnu hija infinita.
skont il-ħidma tas-seta qawwija tiegħu li jagħmel fi Kristu meta qajmu mill-imwiet. Tafu x'qed jgħid Pawlu hawnhekk? L-istess qawwa divina eżerċitata biex il-katavru mejjed ta' Ġesu ta' Nazaret tqajjem għal glorja. Dik l-istess qawwa qed taħdem fina. U jeħtieġ nirrealizzawha. X'differenz xi kwalità ta' ħajja tkun li kieku aħna narfu il-potenzjal li Alla investa fina u liedu. Rumani 6 vers 4 infatti Pawlu jgħid li bħalma konna mitfunin miegħu fil-mewt bil-magħmudija, hekk ukoll issa nistgħu ngħixu fit-tiġdid tal-ħajja bil-qawma ta' Kristu. Irxuxtat. Il-Kristjan illi f'sens reali iltaqa' ma' Kristu rxuxtat, bħalma ltaqat miegħu Marija Maddalena u l-11 u saħansitra Pawlu wkoll li raħ fil-glorja. Il-Kristjan bi Kristu sidu irxuxtat kapaċi iħares il quddiem b'attitudni pożittiva mimlija tama minn issa stess. L-ewwel Korintin 15 u vers 17. Pawlu jgħid li Kristu kieku ma qamx firħa l-fidi tagħkom intom għadkom fit-tnubietkom. Għalhekk ukoll dawk li mietu fi Kristu intilfu. Jekk f'din il-ħajja biss għandna tama fi Kristu aħna l-aktar imsejknin fost il-bnedmin kollha. Qed jgħid ipotetikament li Pawlu qed jgħid għall-argument ħa ngħidu li Kristu ma qamx. Mela l-fidi tagħna ma tiswiex? Għadna fid-nubietna u aħna n-nies ta' min jitħassarna. Għaliex lesti li nbatu, lesti li nimxu fit-triq id-dejqa, u għaliex jekk m'hemmx qawmien. Imma Pawlu jgħid immissa Kristu difatti qam minn bell-imwiet. U allura rridu noġu naqraw dal-istess diskors f'dawl differenti. La darba Kristu qam minn bell-imwiet, il-fidi tagħna mhux tal-li mhijiex firħa, tal-li effettiva u tilħaq lan tagħha u ċoħja is-salvazzjoni ta' ruħna. Għalhekk ukoll dawk li mietu fi Kristu ntilfu. Imma la darba Kristu qam minn bell-imwiet, dawk li mietu fil-għaqda magħhom ma' Kristu, tagħhom ma' Kristu, dawn ma ntilfux. Anzi jinsabu fil-preżenza ħienja ta' Alla fil-ġenna. U l-istess ħaġa, jekk f'din il-ħajja biss għandna tama fi Kristu, ma żomm għadha, Kristu qam. U allura mhux tal-li maħniex imsejknin, tal-li aħna l-aktar nies imberkin. Nies iffavoriti minn Alla, li jogħġbu jaqadna ma' Kristu irxuxtat. Ikolli nagħlaq l-aħwa b'nota pjuttost negattiva fejn Alla jgħidilna, jafżana, illi bl-irxox ta' Kristu qed jagħtina assigurazzjoni, qed jagħtina evidenza qawwija illi hu qatt jagħmel ġudizzju. S'issa tkellimna barkiet għalina li nemmnu. Imma jew ukoll insemmew din in-nota ta' twissija lil dawk li għadhom inbedi minn Kristu. Pawlu lill-filosofi ta' Ateni, infatti id-diskors tiegħu fit-tmiem tiegħu jgħidilhom li Alla waqqat jum, Alla determina jum, illi fih għandu jagħmel ġudizzju mill-bnedmin kollha. U ta' dan tagħna evidenza ħajjagħmel ġudizzju mill-bnedmin kollha b'dak il-bniedem li huwa għażel. U ta' dan ta' evidenza billi qajmu bell-imwiet. Min se jkun imħallef tagħna? Ġesu. Ġesu li għadda ġuri tad-daħq, ġuri fejn ma kien hemm ebda ġustizzja favur tiegħu, fejn ma kellu ebda ħtija u xorta kien mislub mas-salib. Dak bin il-bniedem għad ikun l-imħallef tiegħi u tiegħek. Kif nistgħu naħarbu? Kif nistgħu niskansaw il-ġudizzju tal-Alla? Billi minn issa stess narfu illi f'Ġesu irxuxtat hemm il-ken tagħna, hemm it-tama kollha tagħna
hemm dak li Alla fimħabtu fil-ħina tiegħu ipprepara għalina għad-gawdija tagħna miegħu. Amen.